Bejn it-2 u 3 kienu reġistrati 27 każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna filwaqt li 19 il-persuna ġew iddikjarati mfejqa mill-virus. Il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar ukoll li fl-aħħar sigħat ma kienx hemm fatalitajiet kawża tal-pandemija. Dan ifisser li l-każijiet attivi f'Malta issa telgħu għal 288 filwaqt li l-fatalitajiet baqgħu 416. Intant it-tlieta nfettet ir-reġistrazzjoni għat-tilqim għal dawk kollha li għandhom 30 sena jew aktar. Sa issa madwar kwart tal-popolazzjoni ingħatat it-tilqima sħiħa. F'inqas minn ġimgħa oħra mistennija jkunu rilassati aktar miżuri ta' mitigazzjoni f'pajjiżna. Fosthom minn nhar it-tnejn ir-ristoranti jiftħu parzjalment il-bibien tagħhom huma se jkunu jistgħu jiftħu sal-5 ta' wara nofsinhar. Madankollu jibqgħu magħluqin u bla ħjil ta' meta se jerġgħu jiftħu il-gyms, il-barijiet u l-każini u l-iskejjel tal-Ingliż u għadd ta' negozji oħra. Filwaqt li pajjiżna qed jimmira li 4 ġimgħat oħra nibdew naraw it-turiżmu jerġa' jirranka.